Għal dawn l-aħħar 20 sena numru ta' immigranti minuri mhux akkumpanjati qasmu l-Mediterran f'tentattiv illi jsibu refuġju għal ħajja aħjar fl-Ewropa. Dawn huma tfal li telqu lill-familji tagħhom u ħallew kollox warajhom, tfal illi ħarbu mill-gwerra u sabu ma' wiċċhom abbuż, mewt u vjolenza. Fid-dawl ta' dan kollu sar studju mill-Fondazzjoni Aditus u mill-JRS sabiex tingħata vuċi lil dawn il-persuni u jkunu magħrufa iktar fid-dettall il-problemi li għaddu minnhom dawn it-tfal. Dal-istudju ndirizza żewġ mistoqsijiet primarji dwar kif dawn il-minuri jesperjenzaw it-tranzizzjoni minn tfal għal żgħażagħ u dwar kif il-liġijiet, il-policies u s-servizzi Maltin jgħinuhom matul ħajjithom. Matul dal-istudju nġabbret informazzjoni billi saru intervisti ma' 6 minuri li waslu Malta waħedhom u lillum għandhom 18-il sena. Informazzjoni li turi li matul is-snin li jkunu Malta matul it-tfulija tagħhom xorta waħda jibqgħu jesperjenzaw xi tip ta' vjolenza fil-konfront tagħhom. Dan ir-rapport joffri 6 rakkomandazzjonijiet li għandhom jingħataw iktar importanza mill-Istat Malti u minn dawk kollha illi jaħdmu jieħdu ħsieb lil dawn il-minuri. Fost dawn ir-rakkomandazzjonijiet hemm li dawn il-minuri għandhom jingħataw iktar imħabba rispett, tama u protezzjoni. Għandhom jingħataw iktar support kif ukoll opportunitajiet sabiex ikunu jistgħu jingħataw l-edukazzjoni kollha meħtieġa u jgħixu ħajja normali flimkien ma' sħabhom.